Tnediet mill-ġdid l-iskema Civil Society Fund li se sservi ta' għajnuna lil laqdiet volontarji f'pajjiżna, fosthom f'kollaborazzjoni ma' qdiet barranin, inkluż ħubija f'assoċjazzjonijiet jew taħriġ fuq dimensjoni Ewropea fost oħrajn. Il-fond nieda mill-Kunsill Malti għas-settur volontarjat, flimkien mal-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli. It-tnedija saret għand laqda JA Malta li taħdem jitfit maż-żgħażagħ billi tipprovdi esperjenzi prattiċi fid-dinja tax-xogħol. Fi żjara lil din l-NGO il-Ministru Farrugia Portelli ddiskutit numru ta' proġetti li JA Malta implementat fi snin li għaddew, inkluż permezz ta' dan il-fond. Is-Civil Society Fund se jkun qed joffri għajnuna finanzjarja lil dawk laqdiet volontarji rreġistrati bil-baġit totali ta' din is-sena u ta' 150,000 euro. Kol applikazzjoni sottomessa tista' tigwadanja sa massimu ta' 6,000 euro li kopru sa 80% tal-ispejjeż eliġibbli. Il-Ministru Farrugia Portelli saħqet dwar l-importanza li laqdiet volontarji jkollhom vuċi kemm lokalment iżda anke lil hinn minn xtutna. Dan il-fond huwa pjattaforma interessanti għaliex tagħti l-opportunità illi għaqdiet f'pajjiżna ikollhom rappreżentanza internazzjonali u Ewropea. Ħadd gost li nara grupp ta' żgħażagħ JA Malta Foundation illi dawn il-fondi tawhom l-opportunità li jkomplu jimmirħu lil minn xtutna. Minnaħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur volontarjat, Mauro Paċparaskandolo tkellem dwar ir-rwol importanti li jservu dawn l-għaqdiet. Civil Society Fund li ġiet fetħet għal darb'oħra ħatiftaħ fi 17 ta' Lulju b'tali mod li l-għaqdiet kollha reġistrati mal-Kummissarju tal-Volontarjat ikunu jistgħu japplikaw kemm sabiex biex jattendu attivitajiet u konferenzi barra minn Malta kif ukoll biex ngħinuhom biex iħallsu fees ta' affiljazzjoni ma' entitajiet fuq livell Ewropew u internazzjonali u għalhekk inħeġġu wkoll allura l-għaqdiet biex javviċinawna ħalli nkunu nistgħu nigwidawhom b'dan il-mod. Kull għaqda volontarja tista' tapplika billi tidħol fuq is-sit vofunding.org.mt u l-applikazzjonijiet se jkunu miftuħin bejn 17 ta' Lulju u 28 ta' Awwissu. Se ssiru wkoll laqgħa ta' informazzjoni l-4 u 31 ta' Lulju biex jgħinu lil dawk l-applikanti matul il-proċess tas-sottomissjoni.